Il-membri fl-eżekuttiv tal-Moviment Żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista li fl-aħħar ġimgħat sejħu għar-riżenja tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delija u t-tmexxija tal-partit qalu li mhux se jwarbu qabel jintemm it-terminu tagħhom f'Novembru li ġej. Il-membri tal-eżekuttiv qalu dan b'reazzjoni għal rapporti li dehru fil-midja li qalu li ż-żgħażagħ tal-MZPN kienu se jirreżinjaw f'daqqa minħabba l-atteġġjament ta' nies qrib Delija fil-konfront tagħhom. Sa mill-bidu tal-ħatra ta' Adrian Delija bħala kap, membri tal-eżekuttiv tal-MZPN kienu protagonisti tal-fazzjoni Busuttil b'taqtija jibsa kontra l-fazzjoni Delija. Fil-fatt il-fazzjoni Delija malajr ħarġu bl-idea ta' Team Start, grupp ta' żgħażagħ qrib ta' Delija li mhux l-ewwel darba ħad waqqat tabla ħabel kontra esponenti tal-MZPN. Fil-fatt mhux sigrit kif membri tal-eżekuttiv tal-MZPN ħad waqqat tabla ħabel kontra Delija fil-pubbliku. Fosthom Emma Portelli Bonnici li kienet waħda minn dawk li akkumpanjat lill-eks kandidant tal-Partit Nazzjonalista Ivan Bartolo meta ppreżenta petizzjoni titlob għal vot ta' fiduċja f'Adrian Delija. Vot li wara r-rebħa tiegħu mill-fazzjoni Delija barra d-Dar Ċentrali s-Segretarju Ġenerali Clyde Puli reġa' mela ċara li għalihom iż-żgħażagħ tagħhom huma biss tat-Team Start. Madankollu għalkemm għal darba darbtejn tliet tal-fazzjoni Delija pruvat tagħlaq il-bieb lil tal-MZPN, l-eżekuttiv bi sfida tennew fl-aħħar sigħat li se jibqgħu fil-partit għall-inqas sakemm jiskadi t-terminu tagħhom f'Novembru li ġej. Dan fil-waqt li qalu li se jibqgħu isemmaw leħinhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.